Fil-fema tal-eks segretarju ġeneralizjonalista Paolo Porciolifir, is-sentenza mit-Tribunal Internazzjonali ta' Arbitraġġ kontra Stewart Healthcare kienet parti minn eżerċizzju ta' relazzjonijiet pubbliċi intis biex ixejjen id-diskors tal-budget tal-kap tal-Oppożizzjoni. Alla jbirek is-sentenza tal-ICC ħarġet dakinhar li kellu jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni. Hemmhekk għall-Prim Ministru parti mill-PR exercise tiegħu biex jipprova jxejjen l-ewwel diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni ma qalx illi l-ICC ma ġitu favur. Issa, ġitu favur? Mhux ħarġu l-ICC ħarġu. Ġitu favur, allura. Din is-sentenza li issa ġiet ippubblikata mill-Gvern fit-totalità tagħha qalet bl-aktar moċċar li ma nsterqu l-ebda flus mill-poplu Malti kif kien ilu jimplika il-Partit Nazzjonalista u l-esponenti kollha tiegħu. Fil-fatt ikkonkludiet li l-Gvern ħallas biss għas-servizz għas-saħħa li rċieva lura mingħand Stewart. Porciolifir stqar li sakemm jara s-sentenza fideh se jibqa' jagħmilha ta' San Tumas. Mhux temnu ġifieri il-Prim Le, Ministru. minix nemmen l-istqarrija, ma nemmenx l-istqarrija, u ngħidlek għaliex. Għaliex l-istqarrija tista' tgħid li trid. L-argument u illi l-flus li ntefqu. Ma kellux triq oħra. L-argument u li l-flus li ntefqu issa ġi stabbilit mhux veru nsterqu. Sissa. Imma ntefqu. Sissa. Ntefqu f'dak li kellu Sissa jintefa'. napplika Dak l-prinċipju huwa- ta' San Tumas. L-avukat Edward Gatt għal id-deċiżjoni ta' Tribunal Internazzjonali ixxejn kompletament l-ajdut ta' serq għax is-sentenza tal-arbitraġġ turi kif mhux biss il-Gvern ma nefaqx flus fuq ix-xejn tal-li fadal bilanċ jitħallas lil Stewart għas-servizzi tas-saħħa li nataw lill-pazjenti Maltin. L-unika interpretazzjoni li tista' tagħti sensata u loġika għaliha illi jekk daw intefqu għad-daily running tal-healthcare system, anzi fadal bilanċ, li min kien qiegħed jgħid illi l-flus insterqu, bir-rispett kollu kien qed jgħid barzelletta kbira u ħrafa kbira. Dr. Gatt qal li issa hemm min qed jipprova jgħid li d-deċiżjoni ir-riżultat b'dan il-mod għax il-Gvern ma ppreżentax il-fatti kollha quddiem it-Tribunal Internazzjonali meta fil-verità il-Gvern sansitra inkluda fil-każ tiegħu il-proċessi legali kollha li saru f'Malta dwar l-istess kwistjoni. Mela jiġi xi ħadd jgħid daw orewhom li riedu, mhux biss sirna nafu wara għax qabel ħadd ma qal xejn li kien hemm NGOs fosthom id-Daphne Caruana Galizia Foundation li pparteċipaw. Ipparteċipaw fil-proċess, għamlu noti fejtaw background ta' dak li kienet jiġri fuq dil-kwistjoni. Kif tiġi issa da' sour grapes, għax din faqat bużziqa bħal di, u kulħadd jgħid għax daw ma qalulhomx, qalulhom li riedu. X'aħna qegħdin ngħidu?